Iva, siħbi qatif mill-Aħmadija Musulmana illum bunur nilqgħu anke fostna għall-aħħar darba f'din is-sensiela, jiena sħaqt ħafna anke magħhom biex jiġu hawnhekk u jwasslu il-messaġġ tagħhom. Il-messaġġ tagħhom huwa messaġġ wieħed huwa uniku għaliex il-messaġġ tal-paċi, tat-tolleranza qegħdin jaħdmu ħafna fuqu anke f'din il-ġemgħa f'dan il-grupp marbut anke mal-Musulmani, mal-reliġjoni Islamika u għalhekk jiena nħossni onorat ħafna illi il-preżenza tagħhom tkun hawnhekk. Lodwa tajba Atif, nsellimlek Iva. Fil-fatt x'inhi dal-aħħar smajna ħafna dwar il-pajjiżi Musulmani, u vera pajjiżi Arab, is-sitwazzjoni preżenti fid-dinja fejn għandu x'aqsam mal-pajjiżi Arab u mal-pajjiżi Musulmani. Is-sitwazzjoni x'inhi issa donnu bdejna nikkalmaw ftit ħalkemm kultant nisimgħu li ġara xi ħaġa fil-Libja, jew ġara xi ħaġa f'Tunes, kultant nisimgħu waħda hawn u lil. Iva, is-sitwazzjoni ġew il-pajjiżi Musulmani u anke ngħid madwar id-dinja hija mhix ideali. Hemm konflitti kullimkien, konflitti soċjali, konflitti ekonomiċi, konflitti politiċi. In-nies u ħanajdlek l-umanità hija ġew il-gwerer żgħar jew kbar. Hemm fi pajjiżi differenti. U fil-pajjiżi Musulmani dik hija sitwazzjoni hija iktar ħażina. Għax fil-aħħar xhur u anke mill-aħħar sena aħna naraw konflitti, il-gwerer bejnietom in-nies huma jiġġieldu kontrihom huma joqtlu in-nies tagħhom. In-nies huma jiġġieldu kontra il-ħakima tagħhom u l-ħakima li qed jużaw riżorsi kollha tal-pajjiż li fil-fatt għandhom biex jużawhom għal interessi tal-ċittadini tagħhom imma huma jagħmlu kontra. Issa l-riżorsi kollha huma qed jużaw biex jattakkaw in-nies tagħhom u joqtulhom. Is-sitwazzjoni kif inti qed fil-pajjiżi differenti hija vera gravi ħafna u nittama u nitlob li dik tinbidel kemm malajr kemm jista' jkun għax dak mhix se jkun tajba mhux għal dawk pajjiżi biss ma anke lid-dinja l-oħra. Għax dawk il-problemi jibdew minn ximkien imma imbagħad imorru għand pajjiżi oħra. U issa kif id-dinja hija saret villaġġ globali, il-problemi wkoll huma globali, l-interessi tagħna huma wkoll globali, aħna bħala village żgħir. Għalhekk xi jiġri fi xi pajjiż hemm effetti tiegħu huma wkoll narawhom fi pajjiżi oħra wkoll. Fil-fatt ta' min isemmi wkoll Atif li anke l-ekonomija grazzi l-Alla baqgħet għaddejja wara dan kollu. Ġifieri pereżempju jien naf pereżempju dal-aħħar anke kont il-Libja jiena qisu qed nara li jista' jkun illi ma' żmien anke tiftaħ. Pereżempju qed nitkellem ma' wieħed anke fi ħdan il-Ministerju tal-Ġustizzja fil-Libja kien qed jgħidli illi dana hemm xogħol għal 400 sena, mhix ċajta ta' għal 400 sena kontinwament. Jiġifieri l-ekonomija issa bditturi eżattament vera dak li hi fil-fatt. Imma x-xogħol huma jiena wkoll smejt li hemm bżonn għal biljuni kbar biex jibnu l-Libja ġdida. Hemm xogħol, imma hemm mhijiex x'ngħidu affarijiet għax huma erdu level net Libja kollha. Issa huma jibnu. Dan ukoll ifisser li Libja maret mhux xi snin, imma x-xieren ta' snin huwa lura. Għalhekk issa għandhom biex jimxu biex to stand up on their feet għandhom bżonn għal snin twal u flus kbar. Imma xogħol hemm imma mhuwiex firħanin għax hemm problemi ekonomiċi
huma wkoll f'dawk il-pajjiżi anke fil-pajjiżi l-kbar. Pereżempju fil-punent il-pajjiżi ħafna pajjiżi tal-Ewropa hemm ukoll problemi ekonomiċi. Dan naħseb li aħna bħala l-bnedmin aħna dejjem iridu iktar u iktar u ma nibqgħux dak li għana diġà. U l-ira u l-egoizmu tagħna dejjem jagħtina biex immorru għar-riżorsi tal-oħrajn biex nagħmlu il-ħajja tagħna iktar u iktar bil-komodità. Aħna naf u naħseb li s-sagrifiċċju li huwa vera importanti illum il-ġurnata aħna bħala bnedmin mhux lesti biex nissagrifiċċju għal ġid komuni, għal ġid tal-umanità, għal oħrajn dejjem iridu biex nieħu, ma jridux biex nagħtu. Għax nemmen li hemm differenza kbira fid-dik il-punt, nemmen li jekk bħala bnedmin aħna niffokaw fuq ir-responsabilitajiet tagħna iktar mid-drittijiet nistgħu nbiddlu d-dinja. Għax jekk kulħadd jiġieled għad-drittijiet tiegħu għalih innifsu biss, xi jiġri? Se jkun hemm iktar konflitti u l-gwerer. Imma jekk aħna bħala bnedmin aħna lesti biex nagħtu id-drittijiet tal-oħrajn, niġġieldu biex inservu lill-oħrajn, biex ngħinu lill-oħrajn, biex hekk nistgħu nbidlu dinja għax bħala bnedmin għana mhux ferħanin u ma nistgħux għax pereżempju jekk illum għandi 1000 euro għada jiena irid biex ikolli 1000 ieħor. Imma dak il-flus mhix il-sodisfazzjoni u ma tistax tixtri il-fer u s-sodisfazzjoni bil-flus. Ekku, b'affarijiet materjali. Fil-fatt Atif interessanti ngħidu li ħafna drabi min jafkom il-darba nisimgħu bil-pajjiżi Arab u nisimgħu ħafna affarijiet jiena ma naqbel assolutament xejn ma ċertu affarijiet li jintqalu għal fatt illi dana kien hemm xi wħud illi rridu jaħkmu jiklu l-kejk kollu huma u ġralhom li ġralhom. U this is not fair, pero Alla kbir u xemma jibqa' fidlam kif ġara anke min qatt kien jemmen illi Muammar Gaddafi kellu jitwarra b'dak il-mod. Imma li Alla hija kbira u tilħaq il-kulħadd għaliex aħna il-koll bl-Ingliż ngħidu on the same wavelength, tux vera, aħna l-koll l-isfel misħab, ħatmu l-fuq misħab. U allura għalhekk hemm importanti li nejxu b'mod ġust għaliex anke fil-pajjiżi Arab bħal pajjiżi oħra nisimgħu kultant lawnu lin affarijiet li jżarżrulna widnejna u li ma jdoqqolniex. Fil-fatt Atif, għaliex jiġri hekk f'dawn il-pajjiżi propjament? Mistoqsija tajba għax għaliex jiġri level jiena dejjem ngħid li m'għandhomx it-tama your trust f'Alla. U ma jgħidu li ma fil-pajjiżi Musulmani Iva, għax huma pajjiżi Musulmani huma l-iktar naħseb jiena f'dawn il-pajjiżi hemm l-iktar l-saħħa l-qawwa tar-reliġjon mhux spiritwalità. Il-qawwa tar-reliġjon nara b'mod jien pereżempju fl-erba ta' filgħodu minn kemm il-darba tara nies sejrin anke l-moskea jitolbu. Ġifieri meta hemm dan il-qawwa kollha ta' twemmin daqshekk falla, kif imbagħad jiġri din il-kontradizzjoni anke kontra l-umanità? Il-fidi u l-imħabba ta' Alla huwa mhuwiex bil-kliem biss, imma għandhom biex juru fil-prattika. Għax kif ngħidu bil-Ingliż, actions speak louder than words. Naħseb illum u issa wassal iż-żmien biex nuru bil-prattika, nuru biex għana imħabba ta' Alla ġo qalbna, mhux bil-kliem. Jekk huma pereżempju jekk jiena naħseb li dawk huwa bil-kliem. Jekk mhuwiex bil-kliem, għaliex huma joqtlu n-nies tagħhom stess, għaliex jiġġieldu bejniethom.
Dan juri li m'għandhomx imħabba sewa ta' Alla ġu qalbhom u ma jitkellmu u ma jgħidu u jgħidu ukoll Allahu Akbar, imma fil-prattika ma jagħmlux hekk. Din hija naħseb l-ikbar problema. Illum il-ġurnata importanti hija biex nuru bil-qatti tagħna. Practically we show that we really love God u anke l-umanità tiegħu. Jekk ma nagħmlux hekk, is-sitwazzjoni se tisir hekk, se tibqa' hekk u jiena wkoll għandi dubju biex ma imurx lejn l-ar. Hemm ukoll il-punti ieħor huwa li n-nies kif diġet ma jagħtux id-drittijiet tal-oħrajn. It-tielet huwa hemm fi dawk il-pajjiżi m'hemmx id-demokrazija, in-nuqqas ta' demokrazija, in-nuqqas ta' ħelsien, in-nuqqas tal-libertà, in-nuqqas ta' drittijiet umani, in-nuqqas tal-ġustizzja li huwa verament punt bażiku ta' kull soċjetà. U anke huma m'hemmx ugwaljenza, il-sinjur isir is-sinjur iktar u iktar kuljum u l-fqir jibqa' il-fqir għal dejjem. Qasir lura. Iva. U dawk huma naħseb problemi u anke il-dittaturi jew il-ħakkima tagħhom huma jieħu il-flus kollu għalihom. Ħanatik eżempju jiena semmejt xi jiem ilu. Is-Sudan huwa wkoll pajjiż tal-Afrika, huwa pajjiż kbir mimli bir-risorsi kollha, imma xi jiġri. In-nies huma jsiru fqir u fqir. U wkoll pereżempju ħanatik eżempju li smajt li fis-sena l-oħra, sena waħda biss, huma jbijaw id-debb iktar minn $1 biljun. Imma fejn mar dak il-flus kollu? Mar għand il-mexxejja tagħhom, mar għand il-gvernijiet li għandhom qawwa u influenza kbira fuq dawk il-pajjiżi żgħar. Jiena nemmen li distribuzzjoni tar-riżorsi naturali għal ġid komuni, għal ġid tan-nies, għal ġid ta' ċittadini hija verament importanti. U jekk ma jaħdmux fuq dawk il-punti bażiċi u prinċipji bażiċi tal-ġustizzja, tad drittijiet umani, tal-libertà, tal-ugwaljenza, ma jistawx jagħtu ambjent tajjeb liċ ċittadini tagħhom. U il-pajjiżi se jibqgħu hekk sakemm jittornaw lejn dawk il-punti bażiċi u prinċipji sodi li huma li jiena semmejt. Soluzzjonijiet hemm qatif. Iva, soluzzjoni hemm ħafna, pereżempju kif qedlek in-nies jerġgħu lura u lejn il-ħalliet tagħhom, lejn l-umanità, jagħtu drittijiet tagħhom, jistabbilixxu id-demokrazija. Mhux id-demokrazija ma jfissirx għalija biex isiru lezzjoni u jiġi xi gvern. Le, id-demokrazija ifisser id-drittijiet bażiċi lil kull wieħed irrispettivament tal-kulur, jew tar-reliġjon, tar-razza tiegħu, jew anke il-politika tiegħu u l-ġustizzja assoluta lil kulħadd, ugwaljenza lil kulħadd. Dawn huma punti bażiċi u il-mexxejja għandhom dmir biex issiru mhux bħala dittatura imma issiru bħala il-mexxejja tan-nies. Għax jiena nemmen li il-profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li l-mexxejja huma they are the servants of the people. They are not the dictators, they are not there to rule. Imma għandhom dmir biex isservu iċ-ċittadini tagħhom. Min jagħmel hekk? Ma narax eżempju wieħed ġew il-pajjiżi Musulmani li l-mexxejja huma jsiru bħala servants of the people u jibqgħu u biex jisservu lin-nies tagħhom. Le. Dan huwa x'ngħid inħoss uġigħ kbir li ma nfittix eżempju wieħed li hemm il-mexej huwa mexej tal-poplu.
Dawk it-telespettaturi li jixtiequ anke jikkomunikaw magħna 27-600-600 qed nitkellmu fuq suġġett verament interessanti marbut anke ma' stejjer li huma internazzjonali min jixtieq jingħaqad magħna jiena nieħu gost 27-600-600. Però hawnhekk qegħdin aħna biex inwasslu messaġġ ta' paċi. Ġifieri intom il-komunità Aħmadija Musulmana f'Malta qed tagħmel anke l-almu tagħha biex twassal dan il-messaġġ marbut mal-paċi. Il-ħidma tagħkom x'inhi eżattament tatif? Il-ħidma tal-komunità tagħna f'Malta u madwar id-dinja hija aħna jridu biex nistabbilixxu il-paċi vera madwar id-dinja għax aħna inħobbu l-umanità. Il-motto tagħna juri biċ-ċar li aħna għandna imħabba tal-umanità ġo qalbna. Imħabba għal kulħadd mibeda għal ħadd dan huwa il-motto tagħna. U x'tagħmlu eżattament? Aħna nagħmlu ħafna affarijiet. Attivitajiet. Iva, attivitajiet, niddiskutu man-nies, mal-mexxejja, mal-politiċi, mal-mexxejja reliġjuża u ngħidilhom nitkellmu magħhom ejjew fil-imkien niddiskutu. Ġifieri Aħmadija Musulmana qed ngħid hawn f'kull pajjiż satif. Iva, Aħmadija huwa kważi 200 pajjiż madwar 200 pajjiż madwar id-dinja. Madwar id-dinja. U aħna norganizzaw il-konferenzi tal-paċi madwar id-dinja. U dan huma l-avviment li sar xi ħaġa speċjali tal-komunità Aħmadija. U hemm niddiskutu suġġetti u problemi relevanti mal-paċi. U niddiskutu hemm mal-politiċi, mal-reliġjużi biex naraw it-tri biex nimxu il-qudiem. Aħna wkoll niddistributu il-leaflets tal-messaġġ tal-imħabba tal-paċi. F'kull dar tista' tgħid. Iva f'kull dar madwar id-dinja u aħna wkoll nikkundanaw it-terrorizmu għax ma nemnux li hemm post ta' terrorizmu fir-reliġjon fis-soċjetà tal-lum. Għax terroristiċi huma jużaw il-forsi, il-qawwa, ix-xabla. Imma aħna nemnu li l-gwerra jew il-sforz, aggressjoni hija mhix soluzzjoni twila u qatt ma għamlet ġid lill-umanità. Dejjem għamlet ħsara kbira lill-umanità. Għalhekk aħna nemnu li s-sforz jew qawwa jew armati huma jistgħu ibbaxxu ras in-nies imma ma jistgħux jirbħu il-qalb tan-nies, il-qlub tan-nies. Biex nirbħu il-qlub tan-nies hija importanti biex nipprattikaw u nistabbilixxu imħabba, l-armonija, it-tolleranza, il-ħabiberija bejnietna u l-gwerer huma kontra dawk is-suġġetti. Biex nistabilixxu anke lid-dinja u l-paċi ġo fiha u x'vera. Iva, ġo fiha level net il-paċi hija tibda ġewwa mill-kull bniedem. Level jekk maħniex fil-paċi ġo infusna ma nistgħux nagħtu lil oħrajn. Dak huwa punt bażiċu għalhekk qedlek li fil-bidu li inħobbu Alla, meta inħobbu Alla dan ifisser li għandna paċi ġo infusna imbagħad dak sa nagħtu lil oħrajn. U il-ħidma tal-komunità Aħmadija liħor il-punt jrid biex issemmi hawnhekk li għandna il-premju tal-paċi. Aħmadija Premju tal-Paċi. Dan il-premju aħna nagħtu lil dik il-persuna li ħadmet ħafna għal ġid komuni, għal ġid tal-umanità, għad drittijiet umani u għal paċi. U dan premju huwa mhux xi ħaġa żgħira imma xi ħaġa kbira bil-imħabba kollha hija li nagħtu kull sena darba fis-sena huwa sa jkun 10,000 sterling pound, 10,000 sterling pound. Ġifieri mill-Aħmadija Musulmana fid-dinja. Iva, nagħtu mill-Aħmadija imma nagħtu ma narawx li minu. Mhux ġifieri ħadd irid ikun Musulman, jista' jkun Kattoliku, Buddist. Iva, anke il-level premju li tajna li dak kienet li persuna mill-Ingilterra, Lord Aubrey,
u kien persuna mhix Musulmani, ma kienx Musulman. ċaġa sabiħa. Iva, u naħseb li għana dak ma natux lill-membri tal-komunità tagħna imma lil oħrajn. Min hu il-persuna li ħadmet ħafna għal ġid tal-umanità u għal-paċi natu dak il-premju li dik il-persuna. U il-premju huwa 10,000 sterling pound. Li jintużaw ukoll għal-karitana għandi nifhem, jaraw. U koll ma' trofeo u ma' ċertifikat. U dak aħna u koll għawn illum nifta dan il-punt li jekk l-udjenza tagħna jafu xi ħadd li ħaddim ħafna dwar għal-paċi u għad-drittijiet umani, iktbilli u imbagħad dawk ismijiet ħanibat lil dik il-board biex jaraw koll dawk il-ismijiet u biex jipparteċipaw fi dak il-kompetizzjoni li huwa verament nobli u ġusta. Ħanajdlek mhux nagħmlu ħafna kompetizzjoni biex nieħu xi ħaġa pereżempju għal materjali u għal dawk huma kompetizzjoni materjali. Imma dan mhux materjali. Dan huwa xi ħaġa simbolu fid-dinja vera. Simbolu. U għalhekk u anke il-punt ieħor li l-mexxej tagħna ngħidu il-kalif huwa jitkellem mal-mexxejja tad-dinja. U meta ftit xhur ilu meta kien hemm problema ġo Iżrail u Iran u kien hemm sitwazzjoni gravi u ħafna kitbu li possibbli Iżrail jattakka Iran. F'dak il-żmien il-mexxej tagħna kiteb littri lill-mexxejja u kiteb ukoll lill-Papa il-Benedittu u qal li għandek influenza kbira madwar id-dinja. Jiena nappellak biex ejja ħannaħdmu għal ġid komuni tal-umanità biex nistabbilixxu paċi. Imbagħad kiteb littra lill-President u Prim Ministru tal-Iżrail, tal-Iran u tal-Amerika, tal-Franza, tal-Kanada u kittibilhom li issa hija sitwazzjoni hija gravi. Il-gwerra mhix soluzzjoni, id-dialogu, id-diskussjoni biex ninsolvu il-problemi tagħna madwar il-mejda. Ejju flimkien, ejju ħannużaw il-forza kollha, ir-risorsi kollha tagħna għal paċi, mhux għal gwerra. U mbagħad bil-grazzja ta' Alla issa is-sitwazzjoni hija mhux daqshekk gravi u nittama u nitlob darba oħra li kull pajjiż u l-mexxejja huma jafu ir-realtà u dejjem jersaw lejn id-dialogu u d-diskussjoni u ma jmorrux u ma jużawx il-gwerra jew l-armati kontra xi pajjiż jew xi poplu. Għax illum għana wkoll ħanibżaw mhux għalina infusna imma bħala lill-umanità li jekk isir xi gwerra illum il-ġurnata hemm possibbli li hemm ħafna pajjiżi li għandhom kienet gwerra dinjija qed tgħid. Iva possibbli se tibda t-tielet gwerra id-dinija għax hemm ħafna pajjiżi li għandhom armati nukleari. U jekk tibda u hemm konsegwenzi u vera. Alla ħares qatt nisperaw li iva qatt ma tersa u vera. Iva hekk aħna nitolbu dejjem li Alla jissalva l-umanità mid-dik il-gwerra. Għax jekk se tibda, jekk sitwazzjoni tibqa' gravi u jekk tibda t-tielet gwerra, x'ta ikun konsegwenzi tiegħu se tkun vera gravi. Għax għana eżempju tal-Ġappun qudiemna sekli 60 sena ilu kien hemm żewġ bombi nukleari imma sal-lum għandhom il-biża. Il-poplu kollu meta jisma' dwar il-gwerra għandhom biża ġo infushom u anke it-tfal jitwildu huma neqsin. Huma mhux bħala bnedmin normali, huma għandhom diżabilità. Dawk huma konsegwenzi ta' dawk il-armati nukleari. Imma illum il-ġurnata
dawk il-armati huma iktar u iktar xinajdu gravi u jistgħu jqerdu iktar mill-qabel għalhekk nittolbu minn Alla li kif inti qed li Alla ħares li qatt naraw dik is-sitwazzjoni fid-dinja u nittolbu minn Alla li d-dinja tibqa' u tissir u tmur għall-aħjar u s-sitwazzjoni tinbiddel lejn aħjar u naraw id-dinja tajba aħjar mill-lum għax nemnu li l-paċi u l-imħabba u l-armonija huma verament xi affarijiet li inħallu u namlu għalina għal ulidna u għal ġenerazzjoni li ġejjin. Għatif, jina nirringrazzjak ħafna, kelli onur kbiri li matul anke din is-sensi lan siru nafu l-xulxin u wassalna naħseb messaġġ utli fid-djar ta' ħafna telespettaturi Maltin u Għawċin. Jina nirringrazzjak ħafna u anke bil-qoddim nistiednek illi fejn inkun u xi kolli jiena tkun anke magħna ħalli nkomplu nwasslu anke dan il-messaġġ marbut mal-paċi jekk Alla jrid anke fil-futur qrib. Kif inti qed li dan huwa l-aħħar programm ta' sensila tiegħek u naguralek il-ħidma tajba il-qudiem u anke nittama li meta niltaw darba oħra naraw id-dinja aħjar mill-lum u għalhekk irid biex naqra il-parti żgħira mit-taħdita tal-mexxej tagħna u dak sa jkun il-messaġġ tiegħi illum għal kull wieħed u kull waħda minna u nittama li flimkien nistgħu nibnu d-dinja mill-aħjar. U qal li kull fejn u kull meta inqalqet l-okkażjoni il-komunità Aħmadija dejjem esprimit u ddikjarat il-fema tagħha li hemm mod wieħed biss li jista' jsalva lid-dinja mill-qerda u l-ħerba li risqa lejhom u dan huwa li l-koll kemm aħna iridu nistinkaw biex inxerdu l-imħabba, l-affezzjoni u sens ta' komunità. Aktar importanti minn hekk, id-dinja għandha bżonn għaref il-ħalli tagħha li huwa Alla il-waħdini. Huwa dan l-arfin tal-ħalli li iwassalna għall-imħabba u l-modirija lejn il-ħolqien tiegħu. U meta dan isir parti mill-karattru tagħna inkunu wassalna fi stat fejn inkunu nistgħu nirċievu l-imħabba tiegħu. Jalla iberikna il-kull. Ekku, Għatif, sentenza interessanti ħafna, kellu bżonn kull umanità taraf iktar lill-assolut, lill-Alla u ġvera, lill-Kreatur. Aħna dana mhux biss nawguraw lilna nfusna li nkomplu narfu lil dan il-Kreatur imma nawguraw lil kull wieħed waħda minna li qed insegwina biex verament insiru iktar narfuh u nsiru iktar qrib tiegħu. Mill-ġdid grazzi Għatif, nirringrazzjak ta' kollox. Grazzi ħafna. Waqfa qasira ta' reklami għandna fil-kumpanija ta' xulxin sal-10 u nagħlqu l-programm flimkien. Kun parti mill-familja Stembaħ billi tibat SMS fuq 5061